Miakum Romina. Jekk jien għandor nieħu soft drink mill-kbir ta' sugar normali, jekk tal-istess soft drink naqleb fuq id-zero jew id-diet, jiena frankajt ruxmata kaloriji illi kienu ġejjin mit-zokkor. Għax wieħed mimli zokkor u l-ieħor bla zokkor. Tajjeb, ruxmata kaloriji, sempliċement biddilt il-full sugar ma' zero jew ma' diet. Kreajt kwarta nofsija kollox illi fih qed nagħmel eżerċizzju. Iddeċidejt illi pereżempju flok ma nagħmel it-telefonati minn bil-qiegħda, nibda nagħmel it-telefonati nippassiġġallhom bil-mobile jew bil-headphones. Semmejna 3 ċuċati żgħar illi jekk isiru ġimgħa wara ġimgħa kar naraw progress kbir il-kelma, speċjalment mill-fatt illi jiena frankajt ħafna zokkor għax libt minn drink għal ieħor. U nisħar dak li jkun jgħidli da bis-serjetà, qed jgħidilna biex nieħdu d-zero jew id-diet mhux aħjar l-ilma, iva aħjar l-ilma. Imma għal min iħossa bitqila biex minn zokkor normali, biex minn soft drink normali neqilbu għall-ilma mill-ewwel, it-triq tan-nofs u diġà pasta ġgant il-qudiem li neqilbu fuq id-zero